Nerġaw nilqaw kfader, merħba. Il-ħatlaq dan ti semmejt l-użu medicinali tal-kannabis u għat li qegħdin jiddieħu bil-poplu. Iva. Tista' terġa' tispjega ruħek iva, iva, iva. Semmejta fuq fil-kuntest dwar il-ħaddiema barranin li ġejjin hawnhekk u li qegħdin jisfruttawhom. Però nixtieq nibda b'dettall. Aħna għandna kelma bil-Malti għal kannabis jew marijuana, jiġifieri jien anke f'din il-ħaġa ninnuta ngħid għax biex qed jużaw dan it-terminu kannabis jew marijuana, għax ma nedux bil-Malti, il-ħaxixa jew l-qanneb. Ilhom żmien żemżem ta' daw l-Arab u hekk għadni għamil l-Arab. Qanneb hija kannabis. Jividik diġà turi ċertu għax fl-affarijiet iż-żgħar, eh? The devil is in the detail. U għedha kol fil-Vangelo, mux fil-di, fil-affarijiet iċkejk mi, għas fil-gbar. Issa, it-tieni ħaġa, jiena minn issa nidħol fil-mertu dwar jekk din jixta bil-ħaq duwa tajba għal-mart, biex speċjalment biex it-taffilu ġieħ. Jgħidu għal-fibromialġa hija tajba. U jista' jkun. Dibatt minnha fil-fatt. Eħe, okej, eħe. U anke għal ċerti mart tal-kanċer. Barru jien issa nidħol fil-mertu tagħha din. Jien rrid nagħmilha ċara mill-lew jien issa nuħu pożizzjoni law jew le. Jien li ħanuħu li qed tiffassidjani hija din. Dawn ġejjin dawn il-corporations u Big Pharma. Li huma serji, eh? Jiġifieri, dana sa jkun hemm sikkatura kbira. Dina mhijiex kif ħasbu xi wħud għax ma jkunux qraw sewwa dak li qed jipproponi l-gvern li issa jissew ikabru 16 tieli fil-bitħa tan-nanna u omhom toħroġa mal-korpus tal-proċissjoni biex ħaġa hekk. Jiena li id-dejani jekk inti sa tagħti ċans għan-negozju għal-biznis lil dawn il-korporazzjonijiet serji kemm trid. Għax ma tgħinx lill-bidwi Malti. Illi nafu l-bidja Maltija xi mod aħna għandna raba part-timers. Ma taqla xejn, anzi titlef aħna nibqgħu naħdmu b'imħabba lejn l-art. Huwa prodott potenzjal ħafna. Oh, potenzjal ħafna, xu mhux biss il-droga, minnu toħroġ il-qanneb għat-tessuti, jiġifieri għandha dak il-potenzjal ukoll. Għax ma ngħinux il-bidu, mhux tal-mus sa ngħinuh, talli ħanatu l-artijiet lilhom. Jiġifieri min ħallas il-qbiela lill-gvern. Jew lil-joint office, jiġifieri li kienu ta' knisja u s-saġew tal-gvern. Da sa noħduhom lhom biskuża għal din l-industrija? Jew x'ta jagħmlu da? Apparti l-impatt ambjentali x'da daw iridu serer kbar? Għax dan altru tagħmilha Colorado, l-Istati Uniti fejn hemm mart kemm tir, jew l-Awstralja dal-corporations. U altru tagħmilha Malta? Għax farm ta' New South Wales? Dask. Nofs Malta jkun kbir. Issa ġifieri da, allura ħajaslu Malta daw dawn il-kumpaniji barranin li ħadmu lilek żagħżugħ. Bler. Issa semmew l-impjiegi. Ejja, mhux hekk inti jiġifieri fil-aħħar tkun taħdem ir-raba li kienet tal-buznannu tan-nannu tiegħek. U li tintiret. U saħat muremmek, blerbe u Russija saq iċtiri u għallina, jirina, f'dak il-kontest, jena semmejt li anka f'din saħarqu. Jirina, dek l-impatt ambientali ħajaħlu ħafna dawl, iva veru l-lum emmezzi, kif tista' tifranka dawl, ma xort ħajkun hemm konsum qawwi ta' dawl. Ho ħajkolna ħafna t-nidġis ta' daw, light pollution. Sigur ta' bille, sigur ta' daw, madwarom, jirina ħana ħanġu. Police state, aħna bil-kamera asma ħabba dawn. Ħallina, jiri, għalek, kieku jaħasra n-nies u jiġu f'sensihom u jindunaw li anka f'din l-imbirka industrija
sa jitħu bina se għaddu għan l-labra, forsi, umu. Jurnu, għadux nemnu jikena u kellim ftitilu fuq il-mezzi ta' xandir tal-istar. Mżoll niftħu għajnejna fuq il-ħaxixa, din mhux kollox is-swed jew abjad imma l-verità tkun fin-nofsu ħallina għandu intom lax tridu l-kura, intom li tridu daw. Għandna ċans ieħor kif nistgħu nbijaw lil Malta fuq platt lil corporations negozjanti barranin u sibna niċċaħra minn fejn indawru lira. Diki u xejn aktar. Grazzi, Fader. Niltaqgħu l-ġimgħa ġiela.